Għat-tielet sena konsekuttiva l-Gvern qed iżomm mal-wiegħed elettorali li jindirizza l-anomaliji u l-inġustizzji tal-imodi. Din is-sena ser jitqasmu 11 miljun euro lil diversi oqsma ta' ħaddiema li fl-imodi ġarbu xi inġustizzji fosthom l-eks ħaddiema tal-korpi imwaqfa qabel l-1979, l-eks ħaddiema tax-xatt, uffiċjali tal-pulizija li ma tħallsux it-tassara li ħadmu bejn l-1993 u l-2009 u l-ħaddiema tal-ex Malta Electricity Board. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon u l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Surplus għan-nies. Qalu li fuq medda ta' 3 snin din in-nefqa ser tkun telet għal madwar 34 miljun euro. Dawn l-iskemi se jkunu tkomplija ma' dawk maħruġa fl-aħħar sentejn u li diġà gawdew minnhom il-fuq minn 6,000 persuna jew werrieta tagħhom. Il-Ministru Michael Falzon qal li sabiex wieħed jieħu l-flus dovuti għandu jagħmel dan sa 28 ta' Ġunju li ġej. Li wieħed irid jinnota li l-Gvern mhux biss huwa żomm kelmtu, huwa gvern li jagħtu dak li jwiegħed, huwa gvern li jmur oltre mill-obbligi legali tiegħu. Kellna istanzi fejn il-persuni legalment ma natawx raġuni jew preskrizzjoni imma l-gvern mhux tal-li onora dak il-ftehim tal-li mar oltre. Wieħed jista' jgħid ukoll li ma nridux ninsew li hawnhekk qed nitkellmu fuq ħlas li se jsir dis-sena li ħajolqod xejn inqas minn 6,000 persuna. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spjega li din hi miżura ewlenija fil-budget u għeda elettorali ta' Gvern Laburista. Qal li jietu rija ċara ta' kemm is-surplus irreġistrat aktar kmieni din il-ġimgħa u wieħed għan-nies. Dawn huma skemi, dawn huma wediet li qed jitwettqu permezz il-mezzi tas-surplus ukoll, il-mezzi li l-fatt l-ekonomija qed tikber u allura u wkoll li l-Gvern iżomm kelmtu u jara li jagħmel kull mezz biex iżomm kelmtu. U dan huwa pakkett. Għandek l-ekonomija, għandek il-finanzi u għandek il-wediet li huma xierqa għaliex ikun qed jikkorreġu inġustizzji li saru fil-passat. Il-Ministri spjegaw li persuni li applikaw fis-sentejn li għaddew u rċivew pagament għax kienu eliġibbli għalih m'għandhomx għax jerġgħu japplikaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.